Wara li s-sena l-oħra l-Korp tal-Pulizija fetaħ sejħa l-uffiċjali tal-Pulizija tal-Komunità fir-rwol imsejjaħ Police Patrol and Community Support Officers, fl-aħħar jiem supretendent u żewġ surġenti ġew lura mir-Renju Unit fejn ingħataw taħriġ ta' kif taħdem din is-sistema ta' uffiċjali li assistu lill-Pulizija fil-Komunità fir-Renju Unit. L-uffiċjali Maltin ħadu sem frondi f'diversi lokalitajiet qalb il-komunità f'Milton Keynes u involvow ruħhom ma' residenti, ħadu sem f'operazzjoni biex jiġu indirizzati reati fil-ħwienet u ħadu esperjenza ta' kif jaħdmu l-PPSOs tar-Renju Unit. Is-Supretendent Joseph Busuttil, wieħed mit-tliet uffiċjali li tela t-taħriġ, qal li din l-esperjenza issa se jkunu qed jgħadduha lil dawk l-uffiċjali li se jintażlu bħala PPSOs. Din is-sistema ilha tiġi prattikata madwar 20 sena ġewwa l-Ingilterra. Allura aħna morna biex naraw kif taħdem is-sistema, morna biex naraw kif nistgħu adottawha għal pajjiż tagħna u kif l-aħjar li nistgħu inqasmu n-nies f'dan ir-rigward. Ovvjament ħajjejn għaliex issa kif ftit ta' xhur oħra jkollna l-PCSOs available joħorġu mit-taħriġ li ħajjena tagħhom. Inkunu nistgħu naraw xi jkun eżatt ix-xogħol tagħhom, kif se jkunu qegħdin jagħmluh u ma' min ħajkunu qegħdin jagħmluh. Is-surġenti Ivan Mifsud u Dien Kamilleri tkellmu dwar l-aspett prattiku ta' dan it-taħriġ u dak li talmu meta kienu fuq ir-rondi mal-uffiċjali tal-komunità fir-Renju Unit. Dan huwa kunċett ġdid għall-Gżejjer Maltin u rajna minn kif jibdew minn filgħodu, kif iqasmu l-ġurnata u kif jimxu man-nies huma u rajna li l-pulizija ħadd igwadanja minnhom għax anka il-poplu beda javviċinuhom konna mixjin magħhom fit-toroq u hekk u jafu x'għandhom jagħmlu u kienu konfidenti jkellmuhom. Rajna kif jaħdmu l-Pulizija Ingliżi, neighborhood policing ħadmu tajjeb ħafna bħala PCSOs li ġew introdotti 2010-3. L-lum iggejnew il-public trust tan-nies. Nemmen li dak li ħadna mill-Ingilterra ħanatwawh f'Malta. La darba jibdew jaħdmu dawn l-uffiċjali tal-komunità fit-toroq Maltin, ir-rwol tagħhom u li jaħdmu id fit mal-pulizija fil-komunitajiet u jindirizzaw it-ħassib li jkollhom ir-residenti. Waqt li l-PPSOs m'għandhomx setat eżekuttivi tal-pulizija se jiffukaw fuq l-assistenza u jindirizzaw offiżi żgħar. Wara 5 snin f'dan ir-rwol, dawn l-uffiċjali se jkunu jistgħu japplikaw għall-kariga ta' kuntistabbli tal-pulizija. Dawn l-uffiċjali se jkollhom uniformi li se tiddistingwihom fir-rwol tagħhom bħala Police Patrol and Community Support Officers.